Sinjuri spettaturi għawek tibdaw kol dik lija il-ħames tiġrija tal-program din id-darba il-klassi hija dik gold għawek propju f'din il-tiġrija din naddu għal din il-klassi fi għawek għanna 16 il-participant bin-numru 1 kampjon Evat, 2 Foxy Brown, 3 Uċjano bin-numru 4 Neverending Dream, 5 Alaba Blue bil-numru Alabama Blues, skużawni, bin-numru 6 Tom de Rivière, 7 Breda Blix GT, bin-numru 8 Vasco de Montmartre, bin-numru 9 Mbatt il-debutant Apache Danama, 10 Aravis Rock, 11 Azdekara, bin-numru 12 Edson Boko, bin-numru 13, skużawni, Uvejo Dumaza, 14 Vicken Swing, 15 Touch Green, bil-numru 16, insibu l-Rollin Awek bidu, uffiċjali propju minissa għal din il-tiġrija bidu tajjeb għawek għal dawk li huma il-parteċipanti kollha għajr għal dak li huwa Breda Blix GT li kellu ftit ta' diffikultà mal karozza tatlu l-aktar bidu veloċi jkun għal Never Ending Dream li nexxilu hemmhekk imur propju fil-kmand isegwi mal-naħa tar-rejl waraħ hemmhekk dak li huwa Foxy Brown ta' Rodney Gatt, id-debba ta' Rodney Gatt biex bekk kif qegħdin taraw f'din il-fażi tal-tiġrija. Għanna żwimma li jissa tisibu il-pozizjonijiet tagħhom ovvjament f'dawn il-fażijiet bikrija ta' tiġrija attakk tlieta fuq il-naħa ta' barra qed jasal minn dak li huwa Tom de Rivière biex bekk Never Ending Dream issa qed jara lil Tom de Rivière jaqbżu hemmhekk u jinnoxxilu joħodlu wkoll il-kmand ta' din il-tiġrija Herman McKay mażel li ma jiddefendix il-pożizzjoni tiegħu. Clint Vassallo bekk jibqa' tnejn fuq naħa ta' barra fil-mikxuf permezz ta' dak li huwa Alabama Blue biex bekk kif dawn iż-żmiemel qegħdin ikomplu t-line dejjem f'dik l-ordni hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija bil-kmand nista' ngħidu hekk li issa qiegħed jerġa' għal darb'oħra jkun disputat battakki mal-naħa ta' barra illi ma jieqfu xejn f'din il-fażi tal-tiġrija għalkemm Tom de Rivière għadu dejjem fuq quddiem minn Alabama Blue, però man-naħa ta' barra Uċjano avvanza b'saħħtu f'din il-fażi tal-tiġrija waraħ qed itella wkoll dak li huwa Azdekara li issa qed jagħżel li jmur erba' fuq il-naħa ta' barra Michael Ellula hekk vantaġġ nistgħu ngħidu hekk għal żwiemel tan-naħa tar-rejl. Tom de Rivière bla dubju ta' xejn għandu l-vantaġġ qed jiġri hemmhekk bliqsar distanza f'din il-gurva fil-naħa tal-lemin tagħna fejn għandna dejjem lil dak li huwa in-naħa ta' barra tiegħu hemmhekk lil propju Alabama Blue e kif dawn iż-żwiemel issa jaffrontaw il-dritta tal-faċċata e kif issa fadal madwar 600 metru għad miem u dejjem Tom de Rivière li issa jara l-isfida ta' Alabama Blue tikber hemmhekk u jnexxilu joħodlu l-kmand Vicken Swing hawnhekk nistgħu ngħidu hekk spara ruħu mal-naħa ta' barra Mark mifsuta u jekk jinexxilu imur jieħu l-kmand u anke jkabbar il-vantaġġ għal madwar 3 tulijiet mill-ewwel f'din il-fażi tat-tiġrija. Dan huwa sinjuri l-Vicken Swing li nafu aħna fil-staġuni passati hawnhekk battak mill-isbaħ jirnexxilu jmur fuq quddiem u hawnhekk ser ikun qiegħed jidħol fil-dritta finali waħdu nistgħu ngħidu hekk f'din il-fażi tat-tiġrija għalkemm qegħdin jippruvaw jirrispondu xi żwiemel oħrajn fosthom kif għedna dejjem Alabama Blue, però Vicken Swing għandu vantaġġ net hawnhekk għal Mark mifsud. Vicken Swing l-aħħar 100 metru għalih biex iżewġendi il-vantaġġ għalkemm Alabama Blue ġejb saħħtu fl-aħħar fażi ta' din it-tiġrija huwa Vicken Swing, però hawnhekk joħroġ rebbieħ anke meritatament għall-isprint li għamel Alabama Blue, però ma jonqos xejn mill-meritu meta għamel tiġrija nista' ngħidu hekk tnejn fuq naħa barra fil-mikxuf żewġ tiżwiemel li għamlu tiġrijiet eżemplari hawnhekk rebħa però għal Vicken Swing b'madwar on it-tatul nista' ngħidu hekk minn dak li huwa Alabama Blue il-żimel Apache Danama fid-debut tiegħu ikun tajjeb hemmhekk fit-tielet pożizzjoni ir-raba post forsi għal dak li huwa il-żimel hemmhekk kampjon Eva minn propju dak li huwa n-numru 4 ta' Never Ending Dream.